Bħal kull sena luf ta' Maltin jitilgħu għawdex matul il-weekend tal-Karnival, il-maġġoranza kbira tagħhom biex igawdu ċelebrazzjonijiet bħal Karnival spontanju tan-nadur u min jaħtaf l-okkażjoni tal-vakanzi tal-iskola biex iqatta long weekend fil-Gżira Awċija. L-operaturi u n-negozji Awċin ikunu qed jistennew bil-ħerqa dawn il-ġranet li jfissru żieda fin-negozju u l-ekonomija interna tal-Gżira. Iżda skont rapporti jidher li minn Malta mhux biss ġew il-Maltin, iżda wkoll operaturi tat-trasport li telgħu għawdex bil-cabs tagħhom biex jikkompetu mas-servizz tat-taxis Awċin. Diversi operaturi tat-trasport ibbażati f'Għawdex għamlu kuntatt ma' Net News fejn qalu li telgħu diversi vetturi ta' servizzi ta' cabs biex joffru servizz ta' trasport għal Karnival. Dan biksur tar-regolamenti għaliex il-liċenzja ta' dawn l-operaturi illimitata għal Malta biss. Huma qalu li raw 20 ta' vetturi ta' dawn l-operaturi f'diversi lokalitajiet f'Għawdex. Dan kien konfermat ukoll mill-Gozo Tourism Association illi qalet li din mhux l-ewwel darba li operaturi bbażati f'Malta jaqsmu lejn Għawdex fil-ġranet fejn ikun hemm influss ta' Maltin lejn il-gżira ta' Tletoljiet. Il-GTA appellat lill awtoritajiet sabiex jiżguraw li kulħadd josserva r-regolamenti, ikun hemm level playing field u l-operaturi Awċin li qed jaħdmu skont il-liġi ikunu salvagwardjati.